L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. James Cowkin sellimlek li hu ħaġa kunsillier magħruf fil-belt ta' Bormla ilek prattikament 30 sena mill-bidu u elezzjoni wara l-oħra bqajt tikseb il-fiduċja tal-elettorat. Sellem lilek u semmija kollha tiegħek. L-esperjenza tiegħek f'dawn l-aħħar 30 sena l-mod kif ħdimt il-każi li trattajt, imma anke wkoll il-mod kif ħdimt f'kunsill fejn ovvjament il-Partit Nazzjonalista dejjem kien f'minoranza. Fl-ewwel nett nixtieq nirringrazzja lilek u kull ġurnalist li kuntattjani jew nixtaq jiltaqa' miegħi u xtaq jisma' wkoll il-verżjoni tiegħi ta' din is-sitwazzjoni li prattikament ma ħloqx jien, imma kont jien li offrejt ukoll is-servizzi tiegħi sabiex nerġa' nkun tajt dak kollu li hu possibbli jkun meta xi ħadd familji jew whatever ikellmuk u jersqu lejk biex tgħinhom. Minn dejjem kienet missjoni tiegħi, jiġifieri li 35 sena nimmilita fil-Kunsillu Lokali mill-bidu tagħhom. Rajt il-bidu tagħhom kont ukoll inservi mal-Prim Ministru Lawrence Gonzi, Kastilja u kont ukoll fil-Ministeru għall-Politika Soċjali bdejna minn hemm, ġifieri dejjem konna viċin familji fil-bżonn. Hemm min fihom il-bidunet, jiena l-poter li ċittadin minn dejjem kont naħseb li jista' jagħmel sens. Għaliex id-differenza qiegħda li xi ħadd li qiegħed f'uffiċċju l-belt u xi ħadd qiegħed f'kunsill lokali li jew fil-lokal mhux ġas qiegħed bil-qiegħda ma' mejda x'imkien il-bot ma jafx fejn triq f'Bormla partikulari, imma dejjem qed li bil-kunsill lokali ċentralizzazzjoni ta' dak kollu li jista' jgħin iċ-ċittadin kien se jkun viċin ħafna tiegħu. Allura niftakar way back kien stedinni Dr. Ugo Bonnici biex noħroġ għal kunsill lokali li kien il-Ministru tad-Distrett u d-Deputat tad-Distrett. Ma qatt sibtix darbtejn. Alla volja kienet xi ħaġa ġdida li jekk kont għadni iżgħar. Però mill-ewwel laqtitni, ġifieri l-kunċett li ikollok xi ħadd viċin tiegħek qrib, minn dejjem kont nemmen fiha. Il-bambirriet kollox destin. Il-bambirriet li kont onorat magħżul minn Dr. Gonzi biex inkun selfi fil-segretarjat tiegħu u niftakar li dak iż-żmien kienu għadhom fil-bidu tagħhom, ġifieri kienu għadhom laqas liġi il-Konsillu Lokali. U niftakar li kont involut f'sens tagħhom tal-kunċett kollu tal-Konsillu Lokali. Nedhom Konsillu Lokali fil-verità huma gvern lokali, ġifieri li saqsejtni inti ħaniġi għalih issa. Id-differenza li rajt jiena bejn kunsill lokali għal dak li jiġi u li jsir minn kumitati fil-lokal jew fid-distrett hija enormi. Għaliex inti titqis li biex tidħol il-kunsill lokali l-ewwel tipprova tistudja l-liġi tal-kunsill lokali xtejt. Għaliex kif qed ngħidu, kunsill lokali huma gvern lokali għandhom marbutin bil-liġijiet, finanzi, kuntratti. Mhux kemm tgħid isma' jiena tħadd f'kumitat jgħidu kelma ngħid tnejn. Le, tara x'inti tgħid, tara x'inti tipproponi u tara x'inhu possibbli li jsir. Ġifieri mhux kemm tgħid isma' jiena għandi ambizzjoni nixtieq mhux xi ħaġa hekk le. U n-nies jgħalmuk, ġifieri inti fil-bidu tkun qed tgħid isma' jiena u iwa minn hemmhekk nista' forsi nkun ngħin aħjar. Veru, tista' tgħin aħjar. Għaliex inti prattikament ċertu affarijiet li ma jagħmilhomx kumitat għax forsi ma jkollux il-finanzi biżżejjed biex jagħmilhom, inti tista' timbutthom madwar il-mejda tal-Kunsill. Jekk tgħid li inti x'iktar li tik sodisfazzjon, ngħidlek kull leġislatura kienet differenti. Ħalli hemm leġislatura minnhom tatni sodisfazzjoni iktar minn kollox għax ma nafx kif. Orrejt, ħdimt ħafna u naħdem ħafna kunsill. U naħdem ma' kulħadd. Jiena il-motto tiegħi huwa li dejjem nipprovaw insibu bilanċ qed naħdmu għall-interess wieħed mela allura naħdmu flimkien. Riżultati jiġu jekk naħdmu flimkien. Però elezzjoni minnhom niftakar konna niċċajtaw jiena u s-sindku li kien hemm dak iż-żmien, ma xalli noqgħod ngħid ismu.
Kien għalli ma kif jista' jkun għaddejt li wkoll. Għaddejt il kulħadd fl-elezzjoni. Għalli kif jista' jkun. Tlu smart, jista' jkun li kull mandek tagħmel tkun iktar viċin in-nies, le? U bdejna nitqu niċċajtaw. Da konna meta ħareġ il-vot, ġifieri ħareġ ir-riżultat u qegħdin niċċajtaw. Sa dan it-tant imbagħad ġew jiffilmjaw fuqna u ta' finti fejn jissemma Bormla. Tiskanta. Jiena din timmeraviljani. Fejn jissemma Bormla u fejn nitkellmu fuq Bormla, anke meta nitkellem fuq Facebook u My Story, l-interess ikun eċċezzjonali. Issa tgħidli aħna minn dejjem konna ta' ġifieri ta' fejn int magħna, ġifieri jekk aħna nitkellmu madwar il-mejda tal-Kunsill nistgħu ma naqblux, mhux problema u nafu sal-10 nofs bil-lejl niddiskutu kollox. Però fl-aħħar nispiċċaw bidna f'kollox. Ġifieri tal-maravilja. Jiena nemmen li saru qabżiet kbar. Nitkellem ukoll peress li jiena fil-Kunsill Lokali mill-bidu tagħhom. Jiena rajt sintki pereżempju fid-distrett stess. Għandek il-John Boxall pereżempju, John Boxall. Meravilja waħdu da. Dan assolutament meravilja waħdu. Dan kull elezzjoni jew l-oħra dejjem jiġi għalet b'suċċess, id-differenza fil-lokal tara, aħna ħdibna ħafna u rajnihom dal-affarijiet isiru minn sintki li huma tajbin. U rilevanti minn ikun fil-gvern, kulħadd joqgħod fuq parir ta' kunsillier, għaliex il-kunsillier kważi tista' tgħid li jibda l-politika. Kunsillier mhuwiex bdejt il-politika, mill-kunsill bdejt il-politika. Għax inti tqajt ma' mara tad-dar għand tal-grocer, għand tal-laħam, għand il-knisja. Qed tgħid kelma mod soċjali viċin l-istess kunsill lokali li għandek fil-lokal. Jiġifieri jekk inti tgħid li isma' x'tak sodisfazzjon ngħidlek perkors indimentikabbli, jiġifieri ma tistax hemm sagrifiċċji warajh, ħankunu ċari. Jiġifieri il-familja tiegħi kienet hemm warajja dejjem. Il-partit sa din iċ-ċirkustanza dejjem kien approvani u dejjem minn elezzjoni għall-oħra nġib il-maġġoranza tal-voti, din id-darba hemm question mark ma nistax nifhimha. Fil-fatt kont se niġi għal din il-mistoqsija, jiġifieri wara dawn il-30 sena fejn kien stema anke diskorsok, jiġifieri stess li tkellem passjoni dwar Bormla, dwar ħidma f'Bormla, il-fatt stramp li llum il-ġurnata il-Partit Nazzjonalista ma approvax il-kandidatura tiegħek fuq kollox kienet ġejja minnaħa tiegħek li urejt x'imkien li ma tixtieqx li tkompli s-servi forsi bħala kunsillier u xi ħaġa oħra avviċinaw biex tkompli bħala kandidat u eventwalment tiġi elett kunsillier f'Bormla. Kienu avviċinawkom ma stess? Iva. X'kienet l-eventwalità li waslet għal din iċ-ċirkostanza, għal din is-sitwazzjoni biex il-Partit Nazzjonalista ma jaċċettax il-nomina tiegħek? Inti innominat fajta, le? Jiġifieri u rejt l-interess li tikkontesta f'isem il-Partit Nazzjonalista fuq Bormla, imma x'ġara eżattament? Nista' naqbel miegħek perfettament mal qed tgħid. Jiġifieri at a point in time il-Kunsill jafu anke l-kollegi konsilliera. Jiena kien hemm grupp ta' nies li xtaqu wrew l-interess li jista' jkun li jkunu kandidati. Però jien konti li tal-żmien kollu qed tisma' jista' jkun li forsi dawn nista' ngħinhom jiena mhux issa imma anke qabel il-Partit Nazzjonalista kien jara fija potenzjal li jien nista' nħeġġeġ kandidati oħrajn bli tallimt. Li tkun father figure għal kandidati oħrajn, qed nimmaġina le? Li jistgħu wkoll ikunu kandidati llum jew għadra. Dejjem hemment f'dik, għax jiena m'iniex għal dejjem ħatmu għal dejjem kunsill lokali. Però dak li ħdimt għalih, jekk tgħid lillum ngħidlek nixtieq narah ikompli b'armonija u bir-rispett ta' dak kollu li improvajt noħloq minn indifferenti mill-partiti politiċi, nista' naħlef li qatt ma ndaħluli, fil-partit politiku qatt ma ndaħalli lili. Issa jew għax kont qiegħed mixi lineari, jew għax kien jara għandna mixin all right. Jekk le ma nistax nifhem is-sitwazzjoni tal-lum. U biha ġej. Mela meta jienet forsi nista' nagħmel wisal ħadd ieħor. Jiġi mument fejn tgħid tisma' għaliex m'għandix nagħti ċans il ħadd ieħor jien.
kull darba li noħroġ, nażel jien rajt, imma jien illum jista' jkun li se jkun hemm xi darba fejn ħajkun hemm suċċessur tiegħi le. U ħsieb ta' dik, u kont ngħid anke fil-kunsill, jiena kollegi kunsilliera jistgħu jgħiduha li kont ngħid dik darba se naħsibha sewwa ta'. Irċevejt l-istedina, rġajt, Mr. Michael Piccinino li huwa segretarju ġenerali ġdid tal-partit, ma kienx bħala segretarju ġenerali, qabel kien hemm Francis Zamid-Dimek. U f'Jannar batalija importandu għalli isma' għalli batna email għalli ma battiex inti email. Qedlu iwa, qedlu batlek lura li jiena kont qed nippretendi bħal speċi mhux ġast email imma min kien qajlu jservi bħalna. Tajtunna kollha f'daqqa mhux ġast kemm għandek interess toħroġ jew le. Qedlu naf li mal-Partit Nazzjonalista l-proċedura hija tibgħat email jew kellha x'inti tkun kunsillier awtomatikament jitla ismek eżekuttiv. Qedlu ma jiena ma battix l-email, qedlu għax irrispondejtek lura fuq l-email li xtaqt li jkun hemm iktar attribut qedlu jien inħoss peress li ħafna. Għal dawk il-kunsilliera li l-hom ħafna jagħtu servizz. Allura għaddejna minn ħafna, nafu ħafna, għandna esperjenza kbira. Qedlu u isni rajta mhux ta' importanza. Għalli ma jekk ma tagħmilx l-email. Għalli ma titlax eżekuttiv, għalli inti taf qedlu le naf kif tmur. U insomma wedna ftit diskors ieħor fuq Bormla whatever, u qedlu konvinċejtni qedlu hemm ħafna domanda barra wkoll li jixtiequ li nerġa' noħroġ. Qedlu dejjem ħriġt mal-Partit Nazzjonalista, qatt morejt li jiena se noħroġ mod ieħor. Qedlu l-aħna kummessi ħanamillek l-email l-lum stess. Ħriġt minn għandu 16 ta' Jannar jidher li kien. Ħriġt minn għandu nżilt fil-karozza u mill email mill-mobile stess u battilu. Ma weġibniex fuq bl-email stess, ma weġibni fuq WhatsApp li kien rali email all right, ġifieri kien kollu sew. Qabel tlaqt għalli grazzi ħafna, insomma, għalli grazzi ta' kollu li għamilt, eċetera, u problemi xejn. Ġifieri m'hemmx differenzi għalli hu stess, m'hemmx differenzi kollu sew. U tlaqt. Għaddew ġimgħatej tlieta, kont naf li jista' jkun hemm eżekuttiv, u fl-eżekuttiv, ġifieri nkun ċenel jgħid biss tru segretarju ġenerali. U l-eżekuttiv irid japprova kull nominazzjoni. Tista' tibgħat anke tru min ikun qed jivvettja l-kunsilliera għax l-email m'iniex ser żball ġiet minn Charles Bonello naħseb minn żball. Ġifieri jkun hemm oħrajn li qed jivvettjaw nies oħrajn eċetera. Jiena der li ma kellix nibgħatha dik kien kelli nitkellem dirett mas-Segretarju Ġenerali li kien Michael Piccinino u f'Jannar batalija u għamilt dil-email. Mandaw ġimgħatej tlieta u jienet diġà ġew konfermati fil-bidunet oħrajn, qed mela issa kemm ikellimni u jien kont jinbqgħid xorta indur il-familji bħala kunsillieri, ġifieri ma kienx se tagħmel differenza meta ħad tkun eżatt li se jibgħatu għalija u jgħidu li le all right ta'. Ma kontx qed tistenna li jkun hemm xi problema. Jien prattikament tant li noħroġ li se parti mill-amara tal-kunsill illum, ġifieri u naf kif imorru l-affarijiet, speċi il-pressure li jkollhom insewwa innhom jixtieq joħroġ u għax għaddejt minnhom u rajtu. Għext ma' ex-Prim Ministru, ċertu affarijiet rajthom isiru. U rajta ġejja fit-tul. Rajta ħadet fit-tul, għax jiena immaġinajt qed tisma' jiena dirett ma' Segretarju Ġenerali, m'hemmx differenzi qed mela kemm jgħaddilhom l-email l-uffiċjali jew whatever u titla' eżekuttiv u lesta. U da ma sarx. U provajt tentattivi nibatlu fuq WhatsApp, se jkellimni, m'hemmx problemi, all right, kommessi. Però għadni ma nistax nitkellem fit-triq jekk mort jew nkella qegħdin niddiskutu bħal kandidati oħrajn li huma approvati, wieħed kien hemm biss dakinhar. Kien approvat li se tgħid isma' jiena l-kandidat uffiċjali għax għaddejt eżekuttiv. Il-proċess differenti ta' partnership differenti minn dawn. Mill-li għamlu l-lejl. Jiġifieri Piccinino dejjem dak l-impressjoni li kollu sew ma kien hemm l-ebda problemi. Ma kienx hemm m'hemmx problemi ta' xi talabni hu biex nagħmel l-email u għamilt tal-email eżatt kif inżilt il-karozza. Għaddew ġimgħatej tlieta mort, provajt inċempen infatti u kien naf li jkun biża' ħafna. U qed ħammur naqra ħanaddis l-istamperija nara forsi jkun naqra ħafif. Inkellmu nara fl-ima eżekuttiv, seduta ta' eżekuttiv. Se jkun sejtella ismi. Ħalli ninforma l-familjari, ninforma l-min kien qed jisaqsini nixħireġ jew le. Domandi bħal daw kienu qed isiru wkoll mill-eżekuttiv għaliex
jien kont l-eżekuttiv, jien tlajt darbtej fl-eżekuttiv. Meta inti tella lista u tiġi vettjata whatever, normalment kienet li dawk li jkunu ilhom iservu, dawk ħafna drabi jolqtu lajn tellhom isimhom, però meta ma jkunx hemm isem, tali kif ma telax ismu u jagħmlu d-domandi bejn xulxin. Mhux jagħmlu intervent eżekuttiv, imma toħloq qisu kurzita, isma' James ta' Bormla kif mhux kandidat. Mela jiena fil-frattemp irċevejt xi telefonati, isma' inti kif intix minn tal-bidu? Ismek. Approvat. U jien qedtilhom isma' jiena mhux mill-ewwel attiva, għax l-email kont għadni ma battix. F'Jannar konfermajt li ħireġ, għaliex ikkonvinċini Michael Piccinino, is-Segretarju Ġenerali. U bdejt inħallija sottili b'dak il-mod, ġifieri jiena assolutament fl-ebda ħin ma kien hemm xi ħin ta' xi ħaġa li jiena nista' ma nkunx kandidat tal-Partit Nazzjonalista għal din l-elezzjoni ġejja. Ħlief li kien fil-bidu net se jonqos min-naħa tiegħi, mhux min-naħa tal-partit. Ovvjament, il-problemi tiegħek jew l-inkwiet tiegħek beda deħel iż-żmien u bdejt tissuspetta li kien xi ħaġa ħażina. Meta beda deħel iż-żmien u naf li l-eżekuttiv sar. Awtomatikament moħħu bdejt hemm xi ħaġa li ma nafix. U saru aktar minn laqgħa waħda tal-eżekuttiv? L-eżekuttiv sar iktar minn wieħed, daqet insemmilek li jien l-email għamilta fis-16 ta' Jannar. U tinsix x'qegħdin ngħidu, jien ċen il-wieħed kelli li kien is-Segretarju Ġenerali. Biss, iktar minn hekk. Però wasanna l-kap ukoll ta' ġifieri mbagħad għax iċ-ċirkustanzi ġabu li anke nsertajt il-kap f'attività partikolari. U l-istess għalli mhix differenza għalli ġifieri ma kien daħal iż-żmien. Permetti nsaqsik u l-attività fejn kienet? Le, jiena kont insertajt mort mal-mara tiegħi nagħmel is-seba' pist ir-Rabat, però kont naf li xi ħadd kien qed jipprova jara mal-partit outsider kif jiena għadni minix kandidat, imma interess ngħidlu outsider personali li James kif għadu mhux kandidat. Toħloq dik il-qisu. U kombinazzjoni mbagħad insertajt il-kap fil-Kunsill Ġenerali ma tkellimniex, tkellim ma' Michael Piccinino rġajt, u insertajtu ma' kunsillier ieħor li kien minn tal-bidu miegħi, ġifieri wieħed li kien nafu l-xulxin bdejna flimkien, li kien ukoll sorpriż. U dan insertajna fil-ġimgħa kbira kont mal-mara tiegħi qegħdin nagħmlu seba' pist ir-Rabat. U dan kien qiegħed miegħu qallu sma' qalli il-mara tiegħi qalla jimporta nħodu lek naqra r-raġel qalla nitkellmu ħna. Ġej, ħammur nkompli nagħmlu. U mortu ħareġ insomma, ħareġ il-kap, ġewdni. U qallu sma' qallu dana, qallu kif għadu mhuwiex għandu kollox għand Michael Piccinino għadu mhux ismu ma telax eżekuttiv għadu mhux approvat. Għallu l-ħeta, għallu m'hemmx differenzi, għallu m'hemmx differenzi minn James ta'. U jien qedlu sma' qedlu sallum qedlu għadni ma ħadx risposta. U da għalli tagħmel meeting miegħi qedlu mara lebel għal kollha. Flok sar il-meeting miegħu kellmu l-Michael Piccinino u bata lija Michael Piccinino. Għandi recorded ukoll 3 April nagħna xi ħaġa kien. X'kombinazzjoni konna qegħdin flimkien hekk ġifieri ħadna screenshot flimkien. Allura niftakar eżatt id-data. Għax bija ma sammejt xejn, ma kont qed kollox for granted. Kif għedlek, jien nemx mal-Partit Nazzjonalista, qatt ma konsidrajt li nista' noħroġ indipendenti u ħaġa oħra, li llum għalhekk qed nilqa' l-intervisti kollha ta' min qed jitlobni l-ġurnalisti eċetera, għax huwa każ kurjuż ħafna. Wara ma tgħid li huwa każ kurjuż u x'imma seta' kien hemm, għaliex inti fil-ħin li qed tistenna kommess li inti m'hemmx problemi. Ma tikkonsidrax tgħid isma' jiena ma noħroġ indipendenti la ma jridunix jew whatever, imma qatt ma kien hemm problema li right, antellu oħrajn. Sal-aħħar nibqgħu intellu l-kandidati u inti m'għandikx problema li tkun minn tal-bidu. Ġifieri kien diskors nidlu jien naturali, normali. U tqajna u flok sar il-meeting mal-kap, bata li jew. U morru tkellimet lu smatlu ġara xi ħaġa, għalli le xejn, għalli l-eżekuttiv li jmiss kien ta' qabel tal-aħħar li mbagħad waqaf l-eżekuttiv u mbagħad tiġi amministrattiv, mbagħad l-eżekuttiv jagħti l-poteri lill-amministrattiv biex jiddeċidiju mbagħad imur għand l-amministrattiv imur għand l-eżekuttiv. Għalli ħantella ismek, għalli ħalli Michael Piccinino dirett li għatili. Dan jien lest ngħidu
bil-magna tal-verità, ġifieri jekkaw magna tal-verità, rrid xi ħadd timerini jew jgħid li jiena giddieb. Għalli m'hemmx problemi għal ħantellu ismek. Għatta l-eżekuttiv u isma reġa' ma talax. Dik kienet mbagħad it-tieni waħda li kien immiss, jiġifieri kien di mbagħad kellhom oħra f'qasir żmien. U niftakar reġa' ma talax ismi, data r-rabat li kien ħdejn il-kap, għalli James, għalli għal xi raġuni, għalli kellimtu l-Michael Piccinino u għallu James, għallu sa mhux xorta se jkun hemm l-amministrattiv. L-amministrattiv jiġifieri jkun tal-aħħar fażi fejn jiddeċidi l-kap. Jiddeċidi l-kap hemmhekk dirett il-kap, x'huma l-aħħar eżekuttiv jidher li taw il-poter lill-kap u mbagħad ma jibqgħux jiltaqgħu imur għand jerġa' jmur għand l-eżekuttiv. Imma l-ewwel qisu jibdew għax kien hemm xi kandidati oħrajn milli sirt naf jien li kienu għadhom se jiddeċidu fuqhom għall-aħħar u jien qed forsi nkun minn tal-aħħar mhux għax xi ħaġa, ma għax jiena veteran, tipo kol ma tistenna li massa kompli. Sa dan it-tant, bejn l-erba' ħitan kien hemm min baqa' jistaqsi. Minn barra outsider kien hemm min baqa' jistaqsi li għandu interess. Jistaqsi uffiċjali tal-partit u għan indoff. Iċempel xi ħadd pereżempju ħabib tiegħi ħafna naf li ċempel xi uffiċjal tal-partit u qallu isma' qallu James qallu kif jista' jkun ma għadu mhux kandidata. U dak għallu għaliex ma baċ l-email. Da l-uffiċjal. Għallu kif jista' jkun. Għallu James ta' l-email għalli kellimni għax kien kellimni qabel. Li ta' s-segretarju ġenerali għallu le għallu l-email le, għallu ma tajiex da l-uffiċjal. U da għallu mela allura għedib li James, u reġa ġempilli da. Għetlu sma għetlu leħta, għetlu għat jidlek ħazin. Għetlu zgur li fimtek. Għalli inti kelmu inti, għetlu leħta, għetlu msenkelmu. Jien għetlu jina iċċeni li għajt ma dan. Issa daħbib tijaj ġiviri fil-lokal, dejjem kien persuna li għalli lejja u meta noħroċin ġiviri dejjem għal-miħaj dan, dejjem għadejja u veġentin u dumpaċċu u għalli kif jista' jkun għalli. Għetlu insija, għetlu zma minn. Dan persuna li mux involut bħali, eccetera. Ġast għandu qalbu għal-Bormla bħal manti jinda snin kollha u nibqa' ġifieri b'qalbi kbira ġara x'ġara. Però jiena nemmen li jekk hemm possibilità, jekk sar żball u nista' dal-iżball jien jitranġa se nkun ħadd il-passi kollha li jiena lajta hemm barra tal-Bormlis ġenwin u onest u ta' dak l-uffiċjal li hemm il-partit bejn l-erba' ħatan onest. Jiena se nkun għamilt jekk hemm żball nerġa' ngħid li ma għal xi raġuni ismi ma telax li silenzju perfett, ġifieri ħadd maħa sodisfazzjon għaliex ismi sal-amministrattiv baqa' ma telax u ma derx. Laqqas Michael Piccinino ma ta' risposta lil ħadd ġast qed jaraw huma. Ġifieri jien fl-ebda ħin la kien hemm dixxilpina għaddi tesserat tal-partit jien. La disċiplina u xejn, dejjem kont eżemplari minn livell nazzjonali l-isfel. Imma ovvjament issa għala il-perjodu, ġifieri biex titfa' in-nomina, ġifieri xorta ma tistax tagħmilha, u għalhekk ippreżentajt il-protest le? Eżatt, għamilt protest ġudizzjarju, ġifieri ħadd parir legali, qatt ma kont nobsor li se nasal għaliha din, ġifieri ibqa' ċert li kif se tasal għand ħafna nies u nista' nassigurak li min qed jisma' u qed jara naqra l-emmulaw għandi solidarjetà kbira, inkluż minnkom il-ġurnalisti u kull minn avviċinani, minn kull faxxa tas-soċjetà, ġifieri li jafuni ħafna nies għaliex tkun servejt tul ta' snin f'ċertu pożizzjonijiet li awtomatikament se jagħmluk magħruf. Issa, iżżomm low profile, kemm iżżomm low profile, għax jiena dejjem kienet, jien ħajti dejjem kienet low profile, u jekk naħdem fil-Kunsill, il-motto tiegħi fil-kwiet u bil-kwiet u konfidenzjali. Ġifieri, anke jekk familja ġiet tkellimni, irrid nara li jkun hemm il-konfidenzjalità u xejn ma joħroġ minn dak li qegħdin nitkellmu. Ġifieri bqajt sorpriż. Issa sorpriż u minix. Għaliex inkelli telefonata minn uffiċjal tal-partit. Fejn dan għalli isma' għalli nafu li għandek interess li terġa' toħroġ, għal issa fimni mhux se ngħid xejn segret, ġifieri kampanja kien hemm diġà qabel biex sar Delija mbagħad sar Bernard Grek bil-pressure kollu, kuntatti ma' dak u mal ieħor. Ovvjament
ġi kreat grupp li kien ta' delija u kif jiġri f'kull elezzjoni għal-kap. Iż-żmien kien rebaħ delija, niftakar. U l-frazzjoni kbira tal-maġġoranza kienet li tappoġġja l-delija ovvjaw. U mbagħad sar li sar u nqaleb il-kap ġi Bernard Grek. Meta tneħħa delija, ma nidħolx fis-sens qatt ma dħalt f'konġuri, qatt ma dħalt anke meta kienu jkellmuni. Jien niftakar l-istorja pereżempju meta kienet ħarġet meta kien hemm il-kwestjoni ta' Dr. Gonzi ma' Dr. John Dalli. Jien qatt ma dħalt fl-ebda minnhom, issa jien kont ma' Lorenz Gonzi fil-kampanja għall-kap kont f'kollox. Però dejjem kont lineari li inħallu l-min jivvota u mbagħad mill-vot tagħhom joħroġ ir-rebbieħ jew min se jkun kap. M'għandikx għalfejn toqgħod jagħmlu huma l-affarijiet tagħhom biex jikkonvinċu l-min jivvotalhom u aħna qegħdin hemm parti mill-istaff tiegħu jew whatever. U dan qed smetlu iwa naf, qed smajt li jista' hemm forsi hemm minn dat tlifi kollha ma ċem fiduċja f'Bernard Grek, qedlu u naf għalfejn tiċċempilli, qedlu però inti tafni qabel, ħdimt miegħi qabel, qedlu u kont hemm inti attivista bħalma kont jien, qedlu jiena count me out. Qedlu jiena meta Lorenz Gonzi telef l-elezzjoni bil-kbir, jien kont parti mill-istaff tiegħu u mar id-dar jimur id-dar. Kull ma żammejt kien fisem il-partit laqas kumitati ma kont ħalt, għaliex jien kont nemmen li hemm bżonn dem ġdid. U saret. Dan l-uffiċjali qed tirreferi għalih qed timmaġina li huwa xi uffiċjaloli fil-partit. Ħabib personali tiegħi dejjem involut attivista kbir. Ovvjament dak l-impressjoni li hemm xi moviment kbir biex jitneħħal kap. Urini kważi biċ-ċar u naħseb li kien qed jistidinni wkoll niltaqa' u f'dak kollu li jistgħu qegħdin jiltaqgħu whatever. Jiena fibta għaliex jien naf li kienu l-grupp kbir, il-faxxa l-kbira li kienu b'saħħithom fiha din, ġifieri inqtajthom mbagħad ġifieri swing ta' x'kien qed jiġri hekk dik Xammejta u bżaqt is-sunnara biex nifhmu. Jien qedlu ċaru tont, qedlu sma' lili naf biex inti ġej, jien qatt ma kont fihom dawn mhux se nkun. Rispondi lura qalli dan fl-interess tal-partit. Ġifieri b'Dr. Bernard Grek maħniex se koalizzjoni. Qallu inti tafu wkoll dan. Ċara fl-interess tal-partit ġifieri. Eżatt, qalli dat diskors. Li rajt question mark jien hija li sakemm jien sa jannar ma kienx hemm ħaspeċi sadana ipotezi ġifieri ħsieb tiegħi. Kont għadni minix kandidat, ġifieri kont għadni minix qed nur interess bl-email eċetera mal-proċess, ġifieri għas-sejħa ta' Michael Piccinino, segretu ġenerali eċetera. Ma kellix telefonati minn dat tip, ġifieri kont konsillier għaddej normali kollox għaddej normali. Jiġifieri inti tajt li kif tfajt in-nomina ġiet iċċirkolata fil-partit. 99% nimmaġina ma nafx, ġifieri naħseb li Iċċirkolata fil-partit. Nimmaġina li ma baqgħetx biss Sant Michael Piccinino segretu ġenerali peress li jrid mill-eżekuttiv. Ma nafx kif qasmuhom illum hemm l-affarijiet, ġifieri m'għandix idea, m'iniex parti integrali. Però mhux ħafna wara li rċevejta t-telefonata, ġifieri jista' jkun li kif fimtien, kif ġara dejjem, ħankunu ċari. Għax inti għandek kif jaħdmu l-partiti, inti għandek ċertu voti mill-Kunsill Lokali li huma voti fil-Kunsill Ġenerali. Ġifieri ovvja, ma rajti stramba li ċempilli, għax kienu jsiru telefonati qabel daw meta kien hemm kapijiet ma kapijiet u ħaġa oħra il-min se jaħażlu. Però jiena fimtu li xtaqgħu l-faxxa, ġifieri dak li huwa kienu b'saħħithom ħafna li tellgħu kap li delija. Jiena kont qed nifhem li milli qed jgħidli xtaqgħu li jkollhom kap, ma kontx qed nara ipotezi li delija ġej jagħmel comeback, issa da qed naħseb moħħ politiku għax jgħix il-politika, għax imbagħad ma nafx għandhom moħħhom eżatt. Imma malli qed jgħidli hekk dan il-ħabib tiegħi, li l-ħabib tiegħi personali u tajtu l-kelma li jien qed nisma' biss. Però sa dak il-ħin kont għadni ma nafx se jolqotnien, ġifieri jien tħalt bejn il-basla u qoxrita mingħajr ma naf xejn. Għax qedlek jiena m'għadniex attiv illi minn Lorenz Gonzi, kunsill lokali biss. U ma jiddispjaċinix ġifieri isu l-bejbi tiegħi jiena. U ma tajt jgħidli hekk. Tkellimna b'dan mod, però tajtlu mill-ewwel barra. Tlu sma' jiena qatt ma tħalt fihom dal-affarijiet laqqas meta kien hemm ta' delija, emmint fil-bidla li votajt il-delija. U emmint ukoll flex boss tiegħi meta ġejna għal x'ismu għal Dr. Bernard Grek.
Emmint li kelli ndawar idejja għal Dr. Bernard Grek, u sar Dr. Bernard Grek. Issa wara dan kollu kellhom bżonn il-vot tiegħek, ġifieri la darba tkun kunsillier, nimmaġina li mifrux aktar minn hekk le? Jien issa qed naħseb hekk imma għaliex jiena sakemm qegħdin nitkellmu b'mod kordjali dan fuq ħabib tiegħi kbir, ġifieri all right, attivista minn qabel, bniedem lejali, ġifieri tħobbu da. Da bniedem li tgħid isma' dan nħobbu dar raġel jiena ġifieri ġenwin. U smajtek biss u jien la ma tħallx fiha. Waqftek. U għadna qed nittama li nkun kandidat normali. Nistenna minn għand is-Segretarju Ġenerali li jgħid li isma' inti kandidat. Ġimgħa, tnejn, eżekuttiv, amministrattiv. U bqajt kelli dal-ħabib tiegħi jaf ħafna uffiċjali, jien kien hemm min ċempilli u xtaq li jagħmel intervent eżekuttiv u jsemmi l-James Kawki. U jiena kont qed nismajt il-dan u qed bidi fuq il-kuxenza. Qed ma rridx da jipprova jgħinni u jien nispiċċa. Ma nafx se jiġri minnu da, għax dana. Issa qed ngħid li mhux magħna kontra tagħna xi ħaġa ġiddi. Il-question mark ma nafx inhi. U bqajt bażit, ċassat. Xejn amministrattiv, ismi reġa' ma telgħax. Bil-kapp kollox. U jiena naf il-kap għalli il-ġimgħa l-kbira għalli m'hemmx differenzi, ma żammux l-appuntament miegħi. Ma meċ li kidib li l-kap jien ukoll, ma nafx ġifieri, iżda ma naf min ikun immexxi minn hemm ġew, le, jew x'seta qalu, jew x'seta vvintaw, jew x'seta ma nafx xejn. Li naf huwa li wasalna s-7 ta' filgħaxija. Meta se jgħalqu n-nominazzjonijiet? Xi satejn u nofs nintaqa' ma' uffiċju l-ewwel tal-partit, il-Belt, li kont naf li dan ġie avviċinat, fraħna b'xulxin, konna kollegi wkoll. Għatlu smajtlu, inti smajt minn xi ħadd, għatlu wasalna s'issa sa filgħaxija. Smajt minn xi ħadd li hemm xi problema fuqi. Għalli kull ma għamel ċempilli xi ħadd, għalli barrani mhux mill-partit, biex jara għalfejn inti ma ħadx risposta u għaliex inti għadek s'issa daqti għalqu li ma ħadx risposta li inti kandidat. Hekk li kont pretendi anke inti ċempilli u tgħid li isma' James. Qed ikellimni outsider xi ħadd li m'għandux x'jaqsam mal-partiti li għandu meta ngħidlek bniedem ta' integrità ta' ġifieri. Però offri li hu, għalli isma' James, għalli li għandek dritt ikollok risposta, għalli jien se ma' minn kull min jikkuntatti għani se nsaqsih, flus ma inti tkun eżekuttiv, għaliex James baqa' laqqas risposta ma' xejn. Sadattant għadni jien nittama għadni nistenna x'inti mhux kemm jgħaddu l-isem u mbagħad jibgħatu l-formuli differenti. Par-nazzjonista formuli inti tagħmilhom whatever, turi l-interess għax kun diġà kunsillier whatever, u jabgħatu lill-kummissjoni ħallsu huma mill-partit anke l-flus ma ħallsux bħala x'ismu ma nħallsux flus aħna. Ħallas kollox il-partit. Partit tal-Labor jidher li jtihom il-formula, ħallsu €90 mbagħad jieħduhom jekk jiġibu 10% tal-votazzjoni skont il-kwota. Xorta kont qed tistenna mingħand il-partit bil-fors. Għax huma kollox, ġifieri huma għandhom kontroll. Jien naf. Is-sistema qiegħda li tikkontrolla kollox, ġifieri il-kandidati il-min jibgħatu u min ikkonfermaw kollox Tru l-partit. Tru l-partit. Jibgħat kollox il-kummissjoni dawk huma il-kandidati li huma tiegħu. Ġifieri il-vetting jisir fuqhom u jibgħatu l-ismijiet li jridu huma. Sambat jekk ma għażlukx fil-każ tiegħi 30 sena ma jgħidilek minn moħħok li jista' xi problema. Ħamillek mistoqsija wara din it-telefonata fejn kellek għarfien dwar dawn li qed jimanuvraw biex isibu lil min jagħtihom fiduċja. Meta kellek kap tal-partit li qal li ma kellu l-ebda problema biex japprovakom minnaħa l-oħra kellek Segretarju Ġenerali kien qed jittrattieni ma jagħtix risposti ġebbed u n-nomina tiegħek fl-eżekuttiv baqgħet qatt ma tfaċċat. Qed nifhem sew li anke Michael Piccinino jista' jkun involut f'dan iċ-ċirku ta' manuvrar? Jiena ċenni li għajt tru Michael Piccinino biss. Jien bekk illum sorpriż u se nipprova immur bi protest ġudizzjarju għax l-unika mezz li għandi mhux politiku huwa b'mod legali. Dan jiena għadni fesserat, jiena tajt ħafna minn ħajti lill-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri meta jiena bqajt inġebbet u naħseb li jiena all right ħolluk sal-aħħar
għaliex inti ġa stabbilit. Imma mbagħad meta xi ħadd isu jitfalek bar mill-bissilġ fuqek, le tagħmel x'ismek l-Kummissjoni u la xejn. Mbagħad il-question marks jikbru. Tibda tgħid mela da għalliek. Dan ma milxek, jien iċċeni li għajd biss tru is-Segretarju Ġenerali, mela allura x'inhi l-imma? Il-question mark il-kbira x'inhi? Jibqajt barra, ġifieri jien, llum jekk mhux se jgħinuni l-qorti, ġifieri l-awtorità tal-pajjiż. Jibqajt nittama li nista' nkun u kont kommess tawni l-kelma li se nkun kandidat għall-belt tiegħi li konti li 35 sena. Sakrifiċċju bil-familja b'kollox, ġifieri għadni sal-lum irrispettat. Jiena tweġiba u silenzju biss smajt u kull min prova jitkellem anke outsider, silenzju ħalura. Ġifieri ma ħadu risposta qatt. Ġast ma telax ismi u m'iniex kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Xi ħallilek li taħseb iżjed? Ma nafx. Jekk tiġi kull ma min titkellem jgħidlek qatt ma smajniha. Ma hekk ġara. Forsi biex nżidlek anke mistoqsija tal-aħħar, il-Partit Nazzjonalista kif tafu minn żmienek, jiġifieri kont parti mis-Segretarjat tal-Lawrence Gonzi, kien bħala Ministru u anke wara bħala Prim Ministru, u il-Partit Nazzjonalista llum wara dawn l-iżviluppi ovvjament li seħew. Jekk ngħidlek rajt kambjamenti, nkun rajt kambjamenti jew le, nkun misleading għaliex. Għaliex jiena dal-aħħar snin ikkonċentrajt fuq il-lokal tiegħi biss. Għaliex kif qedlek qabel. Jiena kont fost l-istaff ta' Lawrence Gonzi li kien hemm it-telfa u li morna d-dar. Uħud minnhom le. Deċidew li jkomplu żommu siġġu l-istamperija, jkunu bejn l-erbaħetin tal-istamperija, eċetera. Jista' jkun li ħafna affarijiet għal daw it-telefonati li jsiru u whatever. Ikunu parti minnhom saru, għax ikunu żbilanċjaw xi darba. Jiena ma żbilanċjajx, jiena li għamel Dr. Gonzi għamiltu jien. Żammejt biss il-baby tiegħi li huwa l-Kunsill Lokali ta' Bormla li jien tant inħobb. Mill-lum disgrazzjatament qed tħossok imneżża minn kull dinjità meta jiġri xi ħaġa li qatt ma bsarta. Awtomatikament kemm mal-familja tiegħi u kemm whatever tħossok anke skomdu ma jiġifieri joħloqlok imbarazz, sitwazzjoni imbarazzanti. Li anke biex tiġi biex tkellem, isek tibda tikdeb lilek innifsek. Titkellem xi ħadd li jifraħ bik qed jistennik. Ħafna minnhom ma jafux li min issa approċċ. Jiġifieri pratikament jiena għall-inqas dal-protest ġudizzjarju jekk mhux se jtuni ġustizzja. Il-Bormliżi temmek li ma jsegwux il-Facebook jew forsi jaraw l-aħbarijiet whatever. 3/4 nkun ilħaqthom li jiena m'iniex kandidat għaliex il-Partit Nazzjonalista ma żinnix kandidat. Il-bqija kont attiva f'Jannar li nerġa' nkun għas-servizz tagħhom. Għal xi raġuni li ma nafx, silenzju perfett. Nerġa' ngħidlek li naf huwa dak li ġejt ikkuntattjat u ħatta for granted li jiena alright, nista' nkun nitrateni, ma ġara xejn. Però nitħab dak li jkun li kieku qed f'xi ħin jien. Jista' jkun alright, ħanara x'inhu l-proċess rajtu wkoll kif tista' tagħmel kandidat illum, tista' tmur online biex toħroġ kandidat indipendenti, ġifieri rajta wkoll, qed ħanara kif inidi. Għax qatt ma kienet, dejjem fisem il-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri jekk tgħid lillum x'nara differenza, ngħidlek fuq il-personali qed nitkellem hawn. Jiena mill-mistoqsija waħda biss. Il-kandidatura tiegħi kienet kandidatura konsistenti. Għal 35 sena, 30 sena, 25 sena kunsill, però bdejt kif qed ngħidlek mill-bidu netfont kunsillu lokali. Jiġifieri fil-kunsillu lokali jista' jgħidu anke l-kollegi tiegħi nbidlu ħafna miegħi, anke kollegi minn naħa tal-Partit Laburista ovvja. Kollha jgħidulek li jiena nippiritka l-liġi, nippiritka sewwa fuq il-mejda u dejjem inkun medjatur ukoll fis-sitwazzjoni li jkun hemm. Però jiena d-domanda tiegħi wara di mhux qed jagħmel il-partit illum jew x'inbidel mill-Partit illum. Jiena llum nistaqsi u ngħid imma l-Partit Nazzjonalista lili illum li m'iniex kandidat. Meta beda jara l-interess ta' Bormla, l-interess tal-kandidatura għal Bormla, l-immaġini ta' Bormla. U xejn gwadanja l-partit b'James Cow kif ismu. Possibbli hemm xi ħaġa oħra daqshekk kbira li tissopravala dan lill-partit stess.
Għaliex jiena, mhux għax jien, imma jien dejjem ġibt 2/3 tal-voti ta' mitfuqa fuq il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri dan jaffordja kien jekk m'hemmx xi sagrileġġ li għamiltu jien u ma nafx, jew whatever x'jistgħu jafu daw x'ġara. Jekk mhux din l-istorja li qed ngħid u hemm question mark kbira, kif jista' l-partiti lilu stess da jieħu deċiżjoni li lilu mhux se ġibu l-qudiem, imma ġibu lura. Għaliex de ovvja, jien għandi personal votes illum, issa jista' jkun li orajt jivvotaw nazzjonalisti u whatever. Però f'perjodu ta' żmien, kull politikant jafa da u kull partit jafa da, ħdimt fil-partit u ħdimt fl-istrateġiji tal-partit jien. Meta inti tiġi biex tażel il-kandidati, ma tmurx. L-għolnet irdu kollok rispett lejn il-nazzjon. Għax inti, jew se tagħti s-servizz il-nazzjon b'mod onest, jew kellha ħadqod tagħmel strateġiji x'se nieħu l-aħjar jien mill-kandidati għal meta se niġi bżonnhom għal xi ħaġa oħra. Jekk inti hemm dik l-imma, orrajt daw jaqgħu. Imma jekk m'għandekx dik l-imma u inti onest, daw ħajrbu fuq kollox. Awtomatikament. Issa dan ħanerġa' inqerra di. U l-question mark se nħallejha għal min jiġġudika minn wara din l-intervista. Ħannistem barra. Partit Nazzjonalista jaffordja meta ma kienx hemm kandidati laqas interessati joħorġu u jitolbu li nikkonvinċihom biex ikun hemm kandidat mill-eżempju tiegħi biex ikun hemm kandidat jinteressa ruħu jgħin il-lokal. Allura kif imbagħad titlobni inti biex noħroġ? Nagħmillek l-email, tibgħat li inti rajta l-email għax ma tgħidx li ma waslitlikx l-email jew xi ħaġa, min Jannar ta' qegħdin ngħidu. Naslu għal ħin tan-nominazzjonijiet, sallini barra. Xemm iktar mill-benessere tal-lokali għandek rispett lejn nazzjon u ta' dak li inti tigwadanja bħala partit politiku. Xemm fin-nofs? Jien dak se nkun qed nistaqsi mill-protest ġudizzjarju. U bix-xhieda kollha li nista' ntella jekk hemm bżonn bormla kollha. Ħalli l-verità toħroġ. Għaliex jien, sagrifiċċju li għamilt jien bil-familja tiegħi, għaliex qalbi kbira għall-belt tiegħi, apparti li ħdimt fuq livell nazzjonali allura tallimt mal-aħjar nies. Li kienu onesti kollox. Fejn tidħol il-belt missew li demmi. Meta qed se noħroġ ma kontx qed tiċċajta. Kont qed nisma' nistem barra. U hemm se nibqa'. Ġifieri xi ħadd jaħseb li my time is up għad għandi ħafna x'nofri. Ħafna x'nofri. Grazzi ħafna James ta' din l-opportunità li tajtna għal din l-intervista fuq